Vincent Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, spjega kif kien hemm pjan ieħor li tinqatel Daphne Caruana Galizia permezz ta' AK-47 wara li joħorġu b'van minn sqaq ftit l-isfel minn fejn kienet toqgħod. Dan ħareġ fawla 22 fejn komplit tinstema' l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra l-aħwa George u Alfred De Giorgio li qed ikunu mixlija brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt il-kontro eżami ta' Vincent Muscat ħareġ kif dan kien fi pjan li kellhom lura fis-sena 2015, pjan li għalih qatt ma nataw ħlas u allura kien ġie abbandunat. U spjega kif George De Giorgio mill-bidu kien iżjed favur li ssir bomba minħabba li bekk il-qtil seta' jseħħ mingħajr il-bżonn li huma jkunu preżenti fiżikament fuq ix-xjena tad-delitt. Dwar l-ewwel komplott li kien hemm biex tinqatel Daphne Caruana Galizia, Vincent Muscat il-Koħħu qal li huma kienu mqabbdin biex iwettqu d-delitt minn Chris Cardona u l-avukat David Gatt. Madankollu fil-qorti ħareġ kif dan kien dak li qallu George De Giorgio u li huma setax jikkonferma dan bħala fatt. Dwar meta ġew arrestati, Muscat spjega li huwa kien jaf meta kellhom jarrestawhom għaliex kien qallu Alfred De Giorgio. Meta kien mistoqsi minn fejn saru jafu, qal li kien hemm żewġ sorsi u li fil-waqt li Melvin Tewma kien qal l-Alfred De Giorgio dan tal-aħħar kien sar jaf minn xi ħadd ieħor ukoll. Madankollu Muscat spjega kif huwa qatt ma staqsa minn fejn kienet ġejja din l-informazzjoni. Stqar kif għal-bidu kienu jafu li kien ser jitressaq George De Giorgio biss u ħasbu li huma kienu ser ikunu rilaxxati ftit wara l-arrest. Vincent Muscat spjega wkoll kif wara d-delitt meta raw kemm dan id-delitt kienu qed jitkellmu nies dwaru kemm lokalment iżda wkoll barra minn xtutna qal kif l-aħwa De Giorgio kienu qalu illi kieku kienu jafu kienu jitolbu għal miljuni u mhux eluf. Dan b'referenza għas-somma ta' 150,000 euro li daħlu minn dan id-delitt. Il-Koħħu ġie mistoqsi dwar minant min irċevew l-informazzjoni dwar il-passi ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt il-kontro eżami ġie mistoqsi jekk l-imputati u beżawx imorru għand Ministru jitolbu l-għajnuna. Il-Koħħu qal li dawn ma beżawx għaliex Chris Cardona kien involut magħhom f'biċċa xogħol oħra qabel. Hawnhekk Vincent Muscat kien mistoqsi dwar jekk f'dil biċċa xogħol kellhom x'għajnuna materjali ta' Ministru u huwa wieġeb fl-affermattiv. Fl-awlant qal li Muscat u l-aħwa De Giorgio kienu xtraw mobile u li bih kienu jibatu lil Daphne Caruana Galizia u jivvintaw stejjer fuq personaġġi differenti. Spjega kif hija batitilhom lura darba biss, fejn fil-messaġġ kienet qaltilhom illi ma tafx min huma u li għalhekk kellhom jaffaċċjawha xi ħaġa li qatt ma ġrat. Vincent Muscat żvela wkoll kif huwa kien jaf li l-aħwa tal-Maksar kellhom pjan ieħor sabiex tinqatel persuna li kellha kariga għolja fil-korp tal-Pulizija. U spjegek fil-bomba li ntużat fid-delitt ta' Daphne Caruana Galizia kienu ħallew ilhom taħt dajsa maqluba fejn it-tinda tal-patata u rewhom kif taħdem ġol garax fin-naxxar l-għada. Fil-qorti waqal kif il-bomba kienet tidher li kienet miġjuba minn barra l-esta u li kienet maħduma sew.